25 sena ilu jiġu sparati zittiri u jinqatel kiesa ħubiret dak li fuq il-passaport kellu miktub Ibrahim għaliex għawex. Aktar tard sar magħruf li huwa fatix qaqi mexxej tal-Ġihad Iżlamiku għall-liberazzjoni tal-Palestina. Kien għadu kemm ġejn inlaqa fil-Libja ma' Gaddafi. Kwarta seklu wara dan l-omiċidju li ħasad pajjiż, Wan jiskellem mal-eks direttur tal-forensika fil-korp tal-Pulizija, Dr. Antonia Bela Medici, li dakinhar kien fuq ix-xena tad-delitt barra lukanda f'ta' Sliema. Kif wasalna fuq il-post quddiem id-diplomat kien hemm bniedem mejjet fl-art. Il-pulizija kienu diġa għamlu tapings biex ma jitlux in-nies in between għal qul dana. U bdejna ninvestigaw. Il-waqt li qed ninvestigaw din il-persuna fl-art sibna li kellu sitt tiri ġo rasu kollha fuq wara. Dr. Abela Medici għalmana kif waqt li kienu għadin jiċċekkjaw il-feriti sabu li l-vittma kien libes parrokka bid-daqqiet kollha tal-balal deru minn ġo fiha. Xin qed niċċekkjaw lu l-bwiet eċetera tiegħu waqt li sibna ċavetta ta' diplomat number 606. Dak il-ħin qed il-kummissarju tal-Pulizija li sibna din iċ-ċavetta. Xin tlajna wara tlajt fuq, il-kummissarju kien daħal fil-kamra, kien sab suitcase Samsonite, għalija kienet close to brown jew red. U xin ftaħna l-bagol, il-bagalja jew l-bagol, kellu l-passaport jemmek, u l-passaport kien jidher li kien Dr. Ali Al-Shawesh. Dr. Abela Medici għal l-investigaturi mal-ewwel indunaw li l-mejjet kien xi ħadd importanti. Sibna ritratti tiegħu ma' Gaddafi fit-tinda. Gaddafi kien jiltaqa' man-nies fit-tinda tiegħu. Kellu ritratti tiegħu qed jitolbu flimkien. So allura kien jidher Charlie Al-Shawesh, kif konna nafu dak il-ħin, kien bniedem importanti ħafna biex kellu laqat ma' Gaddafi. Dettalji tal-investigazzjoni jgħidu li ż-żewġ persuni li kienu fuq il-mutur tat-tip Yamaha għaddew mix-xatta ta' Sliema, għaddew viċin xqaqi u sparawlu. L-espert forensiku għal kif il-moħwara dan id-delitt kien xi ħadd barrani u anke semma x'aktar Sliema kienet tliet barranija. Kien qed tidher ċara allura li kien hemm assassinju minn pajjiż barrani, mhux Maltin, ma kienux Maltin. L-indikazzjoni tkollha kienu juru li kienet il-Mossad, il-Secret Service Izraeljana. Ftit jiem wara d-delitt, il-Pulizija Maltija ġiet marfa mill-Interpol li Ibrahim għaliex għawex kien ħadd ħlief fatħi xqaqi. Ta' min jgħid ukoll li fl-istess sena il-grupp tal-Ġihad Iżlamiku immexxi minn xqaqi kien responsabbli għal-qtil ta' persuni nqatlu f'żewġ attakki suwiċida fuq karozzi tal-linja f'Iżrael. Dr. Abela Medici spjega magħna kif l-investigaturi taw każ anke l-mutur li ntuża fil-qtil. Probabbilment dal mutur ma nstax across Europe biex ġebuh Malta, ma ġebuh via vapuri, probabbilment minn Marsilja għal Greċja, mill Greċja għal Italja, il-partit isfel, u mbagħad kemm kull ma nstaq għal fuq il-vapur, għal fuq il-ferry boat ta' Malta, ġabuh Malta u garaxjaw x'imkien. Fl-investigazzjonijiet tagħha, il-Pulizija sabet li l-fjuwil fil-mutur kien minn Spanja. L-espert forensiku jisħaq li f'dan id-delitt kollox kien pjanat. Id-differenza kienet li kien jidher ċar li kien assassinju speċifiku to the point well planned għal kollox minn min għamilha. Kien jidher ċar li kienu professional people. Dwar dan il-każ, kwarta seklu wara ħadd għadu ma ġie akkużat bl-involviment ta' dan il-qtil. Allut u d-dinja tal-punent x'qaqi kien terrorist. Għal-Palestinjani u l-Arab kien eroj li mitmartri għal-kawża Palestinjana.